L-għada l-Prim Ministru Lorenz Gonzi indirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wara li kien ikkonfermat kap tal-partit f'elezzjoni li fiha tellaq waħdu, id-deputat Franco De Bono jirreaġixxi fil-Parlament. Waqt il-ħin tal-aġġornament it-tnejn filgħaxija, Franco De Bono insista li d-diskors li għamel il-Prim Ministru jikkonferma kemm hu u deputati oħra tal-Partit Nazzjonalista kellhom raġun fil-kritika li għamlu lill-Gvern għal dawn l-aħħar 4 snin. Saħaq li dak li qal il-Prim Ministru jiġġustifika l-fatt illi meta tressaq il-vot ta' sfiduċja fil-Gvern hu ma tax appoġġ lill-istess Gvern u żied li kien ikkonfermat li l-problema fil-Gvern ma kienx it-tajjer iżda il-magna jew ix-xufiera. De Bono stieden lill-Prim Ministru biex issa japplika l-prinċipji li semma nhar il-Ħadd mal-membri tal-Kabinett għaliex qal li ma jistax ikun li minkisser kull ma sab u saħansitra bena bla permess jibqa' hemm filwaqt li jospiċċa blassa tal-Pulizija wara l-bib. Insista wkoll li fid-dawl li kien qed jingħata raġun f'dak kollu li kien qal, issa jistenna li min organizza l-petizzjoni kontrih li ħadd aktar ma sema biha jitolbu skuża. Lejn tmiem l-intervent tiegħu De Bono talab lill-Prim Ministru biex jinnota li waqt id-diskors tal-Ħadd kemm hu u miegħu deputati oħrajn ma kinux preżenti fis-sala tad-Dar Ċentrali. Franco De Bono għalaq id-diskors tiegħu bil-frażi li tkisser sewwi, appell li jagħmel lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi.